Aħna nemnu f'Għawdex, nemnu f'Malta, nemnu fik, imma nemnu wkoll fil-ħaddiem Malti. Nemnu wkoll fl-imprenditur Malti u Awċi, fil-ħaddiem Awċi, fiż-żagħżugħ Awċi u Malti, għal Malta u Għawdex moderni, b'identità, b'saħħitha, b'valuri sodi, familji illi jistaw ikomplu igawdu lil xulxin. Hekk noħolqu flimkien il-futur aħjar u l-kwalità tal-ħajja li aħna nemnu u rridu nagħtu lilkom. Dan qalu l-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech f'attività politika li saret il-ħadd filgħodu fajn silem Għawdex, fejn tkellem dwar il-proposti li ħabbar il-Partit Nazzjonalista li jiffurmaw parti minn strateġija komprensiva biex jintlaħaq il-famuż work-life balance. Bil-Partit Nazzjonalista jinsisti li din ir-riforma li minna se jgawdi kulħadd. Taħt gvern nazzjonalista flok fil-ħodu tinkwieta għaliex żdiedu il-prezzijiet, tqum fil-ħodu tgawdi il-miżuri tal-pjan modell ekonomiku tagħna ta' kwalità li ser jibdel, ser jitrasforma lil Għawdex, lil Malta u lil poplu Malti u Awċi bi proposti konkreti, bi pjan ċar fi kwalità tal-ħajja. B'aktar lif għal ġenituri, aktar tax credits għal kumpaniji u aktar inċentivi biex impjegati kun jista' jaħdem mid-dar. Dawn huma biss ftit mill-lista twila ta' proposti li ġew preżentati mill-Partit Nazzjonalista. Proposti li jiżguraw bilanċ aħjar bejn ix-xogħol u l-ħajja tal-familji Maltin u Għawċin. Bernard Grech insista li għal Għawdex il-Partit Nazzjonalista irid jindirizza l-ħsara u telqa li welled gvern laburista għax għall-Partit Nazzjonalista Għawdex huwa ġawra. Ħaġa li se nkunu qegħdin nagħmlu ġewwa Għawdex huwa illi ninvestu l-investimenti kbar illi jagħmel il-Partit Nazzjonalista matul is-snin ġewwa Għawdex u hekk ser nerġgħu nagħmlu biex Għawdex ikoll ekonomija b'saħħitha. Jien qedtilkom ftit ġimgħat ilu illi Għawdex taħt Partit Nazzjonalista ġdid fil-gvern ser ikun qiegħed iħaddem ekonomija li tant tkun b'saħħitha illi flok il-ġid ifur minn Malta għal Għawdex, il-ġid ser ikun qiegħed ifur minn Għawdex għal Malta. Grech saħaq li għall-Partit Nazzjonalista t-tisħiħ tal-konnettività bejn iż-żewġ gżejjer dejjem kien priorità. Għaldaqstant Partit Nazzjonalista fil-Gvern se jara li joħloq flotta ġdida ta' vapuri sabiex is-servizz għall-Għawċin ikun iktar effiċjenti. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista tkellem dwar is-saħħa u qal li l-Għawċin kienu misruq għall-flus li marru għand il-barranin, bil-konsegwenza li l-Għawċin baqgħu bla sptar ġdid. Jekk tritu sptar ġdid ġewwa Għawdex se jkun gvern nazzjonalista kif għamilna il-Mater Dei f'Malta ser nagħmlu sptar ġdid state of the art ġewwa Għawdex għall-Għawċin għax intom jixir ilkom l-aħjar. Fid-diskors tiegħu Bernard Grech insista li dawn il-proposti huma kruċjali għal futur ta' Għawdex u l-Għawċin għandhom jingħataw l-appoġġ li jeħtieġu biex jirnexxu. Għalhekk Gvern ġdid nazzjonalista biss għandu pjan fit-tul li se jservi bħala alternattiva ċara għaliex issa wasal iż-żmien tal-bidla.